Illum nagħmlu t-tifkira ta' Santa Nino. Nino kienet tfajla Kristjana li għexet fis-seklu 4. Hija kienet maqbuda u ħaduha Iberja bħala skjava. In-nies ta' dak il-post innotaw kemm tħobb titlob u rridu jkunu jafu dwar ir-reliġjon tagħha. It-tweġiba sempliċi kienet li qiegħda tduru lil Ġesu Kristu bħala Alla. Ġurnata minnhom ġiet omm u ġabet tifel marid fejn Nino. Tistaqsija għal xi kura. Il-qaddisa geżret it-tarbija f'biċċa minn tagħha. Imbagħad qalet lill-omm li Ġesu Kristu ifejjaq l-agħar każijiet ta' Mart. Hija tat tarbija lura lejn omma u rat li t-tarbija tagħha kienet kompletament infejqa. Ir-Reġina ta' Iberja semet dan il-miraklu. Hi wkoll kienet marida u meta ltaqet ma' Nino hi wkoll fieqet. Meta r-Reġina marret irringrazzja, qaltilha, irringrazzja mhux lili imma lil Ġesu Kristu. Santa Nino għalmet lir-Re u lir-Reġina l-veritajiet tal-Kristjaneżmu u ma tawha permess biex tgħallem il-poplu u anke bnew l-Knisja. Din li l-sira f'ira resqet il-pajjiż kollu lejn il-Knisja. Nitolbu lil Santa Nino biex tienna nirringrazzjaw il-grazzi li jibatilna Alla.